Raġel ta' 29 sena resident il-Gżira ġie arrestat b'rabta ma' allegat attentat ta' qtil li seħħ il-ġimgħa l-ħabta tas-7 ta' filgħodu. Wara li allegatament daħal bil-forza f'appartament fil-Gżira stess, xerret il-petrol, qabbat in-nar u ħarab jiġri mill-post. Il-Pulizija mill-asta ta' Taslima rċivew telefonata li fija raġel beda jgħid li waqt li kien fl-appartament tiegħu fi triq ix-xatt persuna daħlet fir-residenza u pruvat toqtlu billi tqabbad il-post. L-istess persuna qalet li flimkien ma' mara li kienet miegħu fl-appartament irnexxielhom jitfgħu n-nar. Il-Pulizija mid-Distrett u mid-Dipartiment tar-Rejati Maġġuri u Omiċidju marru mill-ewwel u sabu lill-vittmi, raġel ta' 36 sena u mara ta' 40 sena. Ir-raġel kellu jittieħed għal kura fl-isptar Mater Dei minħabba li sofra ħruq f'partijiet ta' ġismu u aktar tard ġie ċertifikat li sofra minn feriti ħfief. Mill-investigazzjonijiet li saru, fi ftit ħin il-Pulizija rnexxiela tidentifika lil allegat aggressur. Iċċirkondaw ir-residenza tiegħu fi triq l-Empire Stadium il-Gżira u ġie arrestat. Mid-tfittxija fir-residenza, il-Pulizija sabu aktar minn 9 kilogramma sustanza suspettata kannabis, ammont ta' pilloli suspettati ecstasy kif ukoll oġġetti oħra suspettati li huma relatati mat-traffikar ta' droga. Il-Maġistrat tal-Assa Nadin Lija ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.